Daqqa ta' pinna bejn il-Ministeru għall-Familja u l-Università ta' Malta se twassal għall-logħba li teduka lill-pubbliku fuq l-edukazzjoni finanzjarja. Dan wara li d-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali fih dan l-Università ta' Malta u d-Dipartiment ġemma fih dan il-Ministeru ħadmu fuq id-disinn u l-implementazzjoni tal-prototip tal-kapaċità finanzjarja ġemma. Bħala parti minn dan il-ftehim ukoll, il-Ministeru se jkompli jiffinanzja studenti mid-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali sa massimu ta' €1,500 biex jattendu seminars u konferenzi barra mill-pajjiż relatati mal-litterizmu finanzjarju. Il-Ministru għall-Familja Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali, Michael Falzon, għalli kbur li qed jissiġġilla dan il-ftehim li jippermetti lill-Università ta' Malta, lill-Ministeru u lill-istudenti jaħdmu flimkien biex jindirizzaw temi relatati mal-kummerċ. Xempju ieħor ukoll ta' kif dan il-Ministeru jaħdem ma' entitajiet oħrajn, basta mmexxu l quddiem dak li għandna mmexxu biex naraw li konna soċjetà aħjar u f'dan il-każ iktar responsabbli finanzjarjament. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Alfred J. Vella esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-proġett li permess tiegħu studenti fih dan l-Università ta' Malta qed jiksbu esperjenza mill-aqwa. Il-lettur tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università ta' Malta Charlie Abela għalli din il-kollaborazzjoni tagħti lill-istudenti l-opportunità li jindirizzaw u jsolvu problema interessanti fl-intelligenza artifiċjali b'element miżjud ta' kompetizzjoni bejniethom.